Fil-ġimgħa li qed infakru jum il-mara dotju jiltaqa' ma' Anna Maria Darmanin, li ġiet eletta fl-ogħla kariga li ċittadin Malti jokkupa fl-istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea. Lum il-ġurnata qed ngħidu li għandna kważi ġenerazzjoni mitlufa fost iż-żgħażagħ. U nitlu wkoll f'Dar Malta u niltaqgħu mal-Maltin. Nirrappreżentawhom il-gvern u n-nies Maltin f'dak kollu li qed jiġi diskuss hawnhekk.